Ir-riċerka l-kanċer tiswa ħafna flus u għalhekk l-Università dejjem ikollha bżonn aktar fondi biex tkun tista' tibqa' għaddejja. Nikki Camilleri mill-Fondazzjoni Alive spjega li l-fondi jiġu kemm mill-Gvern ċentrali, mill-Unjoni Ewropea u anki mill-privat. Camilleri qal li biex jiġbru aktar flus għar-riċerka, iċ-ċiklisti tal-Fondazzjoni se jaqtfu 1200 kilometru minn Oslo fin-Norveġġja għal Hamburg fil-Ġermanja u jispiċċaw f'Amsterdam fl-Olanda f'perjodu qasir ta' 7 ijiem. Cycling challenge li ħajt konsisti minn 35 ċiklist li ħajaqtfu minn Oslo għal Hamburg għal Amsterdam. Tul ta' 1200 km f'7 ijiem. Ġifieri ħankun qed niġbru l-flus, għandna parti li qed niġbru l-flus barra minn Malta, niġbru l-flus lokalment aħna mis-soċjetà Maltija tista' tgħid door to door. Fil-preżenza ta' numru ta' studenti tal-primarja, Camilleri spjega li din il-fondazzjoni finanzjat bosta proġetti lokali u numru ta' dottorati għal riċerkaturi Maltin. Sa issa l-fondazzjoni ta' 135,000 għal riċerka tal-kanċer tas-sider, 170,000 għal riċerka tal-kanċer fit-tfal u 80,000 biex inbniet żona rikreattiva tfal fl-Isptar tal-Onkoloġija Serentni Mama. Wilfred Cannelly, riċerkatur fl-Università ta' Malta, spjega li l-fondi huma importanti ħafna d-dipartiment e kif aktar ma jgħaddi żmien ir-riċerka aktar qed tiswa flus. Ara, il-fondi li jagħtuna l-Alive sena wara sena ilhom għaddejjin biha minn l-2013, dawna jintużaw sabiex tiġi finanzjata riċerka fil-kanċer. Sissa għamilna 3 scholarships PhD u 1 masters u riċentement ukoll għalaqna proċess fejn għażilna 6 proġetti fil-riċerka fil-kanċer illi huma kollha finanzjati mill-flus li għatuna l-Alive. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-messaġġ tal-Fondazzjoni Alive huwa importanti ħafna. Spjega li l-valur tal-volontarjat ukoll huwa importanti u l-Gvern irid jimpenja ruħu biex fil-programm edukattiv il-valur tal-volontarjat ikun rikonoxxut aktar u premjat fil-kurrikulu tal-edukazzjoni. War l-attività l-Ministru għadda donazzjoni ta' 10,000 euro il inġabru minn tfal minn skejjel differenti fil-Gżejjer Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.